Familji li jeħtieġu għajnuna fuq kif jużaw ir-riżorsi tagħhom aħjar se jibbenefikaw minn kors speċifiku. Għaqalizzar ħajja aħjar hija tema mażula għal dan il-kors. B'kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali, dawn il-familji ħajkollhom 10 sezzjonijiet ta' taħriġ ta' satejn il-waħda. Il-kors nieda mill-Ministeru għal Familja u Solidarjetà Soċjali u s-Segretarjat Parlamentari għal Gvern Lokali. Il-Ministru Michael Farrugia spjega li ħafna ħaddiema soċjali li jżuru l-familji jindunaw b'nuqqasijiet mhux biss relatati ma' kif ifadlu flushom imma anki ma' nuqqas tandafa u mal-nutriment. Fil-fatt dan il-kors se jimraħ fuq diversi lati tal-ħajja kif spjegat Dr. Susan Piscopo, koordinatriċi fisem il-Home Economics in Action. Għandek sessjonijiet dwar kif tagħmel budget, kif tqassam il-flus, kif anka tfaddal, għandek sessjonijiet dwar kif tkun konsumatur għaqli, anka dwar id-drittijiet tal-konsumatur. U mbagħad għandna anka aspett importanti nħossu aħna dwar l-ikel għas-saħħa, infatti anka il-break f'dawn il-sessjonijiet huwa break edukattiv għax in-nies hemmhekk ħajduqu ikel tajjeb għas-saħħa, però li huwa magħmul minn ikel lokali u staġjonali u fl-istess ħin mhux għali bħala fil-prezz. Is-sessjonijiet se jkunu organizzati fil-Kunsilli Lokali ta' Ħalanxa, Ħaltarxin, Ħalqormi u San Pawl il-Baħar. Il-mira tal-Gvern hija li fi żmien sentejn iwassal dan is-servizz fil-lokalitajiet kollha ta' Malta. Finanzjament mill-Ministeru u mis-Segretarjat dawk li se jattendu se jingħatalhom childcare imħallas tul iż-żmien li fihom ikunu qed jagħmlu il-kors. Il-Ministru Farrugia qal li dan huwa parti mill-impenn tal-Gvern li jgħin lill-familji l-aktar fil-bżonn. Nemnu illi hemm bżonn edukazzjoni iktar il-diversi persuni ta' kif jistgħu jużaw flushom u jużawhom bil-għaqal. U nemnu illi jekk jużawhom bil-għaqal jistgħu jgħixu ħajja aħjar.